Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija infexxi attakka l-proċess tal-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fuq l-istazzjon tiegħu Delija attakka lill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku għax qal li fuq dan l-organu kostituzzjonali il-Gvern għandu l-maġġoranza. Il-PSC u le m'għandniex 50% għax għandna rappreżentanza ta' tnejn imma mbagħad iċ-chairman ikun magħżul minħata tal-Gvern. Iżda Delija kien skorrett għaliex fuq din il-Kummissjoni Awtonoma li fiha 5 membri hemm 2 membri nominati mill-Gvern, 2 membri oħra magħżula mill-Oppożizzjoni u chairman li huwa maħtur bi qbil bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Għal darb'oħra Delija kompla jitfa' dubji fuq din il-Kummissjoni Indipendenti li propju bħalissa dejja bi proċess trasparenti bla preċedent li mhux biss huwa konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja iżda jmur pass oltre hekk kif il-Prim Ministru reħa l-vito min idu dwar l-għażla tal-ogħla kariga fil-korp. Iċ-chairman magħżul minħata tal-Gvern. Mela allura prattikament huwa l-Gvern li qed jażel. U l-Prim Ministru qed jażel, ħajkun qed jażlu l-Prim Ministru. Fil-waqt li sibt filgħodu Delija wara nuqqas ta' fiduċja fil-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku sa 5 xhur ilu kien qed jgħid mod ieħor. Biex hekk fimtek sew inti fil-Kummissjoni għandek fiduċja. Fil-Kummissjoni għandi fiduċja. Intant l-Oppożizzjoni Nazzjonalista baqgħet mhux ċerta jekk hux se tipparteċipa fi skrutinju parlamentari tant importanti fuq min se jokkupa l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Mistoqsi dirett għal darb'oħra Delija dar mal-lewża u baqa' ma qalx x'se jagħmel. Intom ser tieħdu sem, però se tieħu sem tipparteċipa fil-Parlament u ssaqsi lil dak nominat għall-Kummissarju tal-Pulizija. Jiena għadni kurjuż. Intant il-kap nazzjonalista reġa' beda jħambaq li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinħatar bi2 terzi tal-Parlament, anke jekk il-proċess issa huwa approvat mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Mistoqsi biex imqar il-sen pajjiż wieħed fl-Ewropa li jaħtar lill-Kummissarju tal-Pulizija bi2 terzi Delija inqabad fuq siq waħda. F'liema pajjiż fl-Ewropa Kummissarju tal-Pulizija jinħatar b'2 terzi. Hemm 15 pajjiżi. Fl-ebda pajjiż m'hemmx il-ħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.